Fix-xhur u snin li ġejjin se tkun qed issir riċerka għall-benesseri tas-soċjetà Maltija biex ikun assigurat li kull persuna tingħata d-dinjità li jixraqilha. Dan l-istudju li qed isir mill-Fondazzjoni għall-Benesseri tas-Soċjetà flimkien mal-Università ta' Malta se jkun qed jiffoka fuq il-bżonn ta' soċjetà ġusta. Net News kellem mal-President Emeritus Mary Louise Colero Preka li spjegatilna l-iskop wara dan il-proġett. Lili nissa mill-kejl ekonomiku inħarsu wkoll li l-ġid holistiku tal-poplu u allura dan huwa l-iskop tal-Malta Wellbeing Index. Net News kellem ukoll ma' riċerkatriċi Mari Briguglio li qaltilna li dan l-istudju mhux se jiffoka biss fuq l-adulti. Issa niġbru dik l-istatistika diġà eżistenti u nġibuha flimkien biex dak li jkun jista' jara stampa sħiħa u mhux ikollu jfittex l-emmula u jiġbor ħafna indikaturi minn sorsi differenti. U allura isa dik hija l-istatistika, il-valur miżjud tagħna huwa li nipprovdu one-stop shop speċi ta' fuq well-being tista' tiġi hawnhekk. Però mbagħad ħajkonna statistika ġdida li se nibdew niġbruha b'mod regolari fejn aħna attwalment insaqsu lil nies li jgħixu f'Malta sija kbar u sija tfal kif qed iħossuhom. Briguglio qalet li minn studju qasir li sar fl-aħħar xhur jidher biċ-ċar li l-COVID-19 ġabet magħha ħsara fil-benesseri tas-soċjetà. Dan l-istudju se jkun qed jagħti ħarsa fuq dan l-aspett ukoll. Iktar ma jkollna porzjon tal-popolazzjoni milquta sija bil-marda, jew bl-anzjetà tal-marda, jew bir-restrizzjoni fuq il-mod kif jgħix ħajtu, iktar ħajkollha impatt fuq il-kontentizza il-COVID. Mari Briguglio qalet li wara li jsir dan l-istudju se jintefa' dawl ġdid fuq il-kwalità tal-ħajja sabiex ikollna soluzzjonijiet aktar ċari. Il-proġett jekk fil-milja tiegħu jirnexxi jaf ibiddel jew jaf iwassal biex ċertu deċiżjonijiet jissawru fuq evidenza, ibiddel id-direzzjoni tagħhom u jkollna ħajja iktar kuntenta. Fl-aħħar ġimgħat, il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi kienet ippreżentat rapport bl-isem Beyond GDP, rapport li ħeġġeġ għal diskussjoni dwar il-benesseri tas-soċjetà mhux b'mod finanzjarju iżda wkoll lilin mill-but. Dan għaliex jidher li l-kuntentizza tan-nies dejjem qed tingħata il-ġenb.